L-2026 se tkun sen oħra il nwettqu għal-ġid tal-poplu Malti Wawċi. Dan kien id-diskors tal-Prim Ministru mexxej Laburista waqt intervista fuq l-Istazzjon 1. Il-Prim Ministru qal li l-aktar mira notevoli għal-2026 dik li fil-ġimgħat li ġejjin se titnieda l-Viżjoni Malta 2050, l-akbar proċess ta' konsultazzjoni pubblika laqatra dan il-pajjiż li titratta l-viżjoni tal-Gvern għal 25 sena li ġejja. Wara xult warta ħidma pjanar, jiġifieri għamilna l-ikbar proċess ta' konsultazzjoni pubblika li qatt kellu dan il-pajjiż. Tħaddidna mal-stakeholders kollha, għamilna proċess ta' konsultazzjoni pubblika fejn il-poplu pparteċipa dwar x'jemmen li għandha tkun u fejn għandha tkun Malta fit-2035 it-target intermedjarju u x'KPIs oħra rridu nilħqu sas-sena 2050 tgħid Marija Santa. Qed tippjana l-25 sena li ġejjin fl-isfond tal-inċertezzi internazzjonali ma jippjanax għal għada jibqa' jaqgħad fl-isfidi tal-lum. Sa dan it-tant il-Prim Ministru tkellem dwar il-ħemel ta' proġetti ambjentali li wkoll se jibqgħu priorità assoluta. Qal li issa ma' Manuel Island, il-White Rocks, Forti Campbell u Tinje ingħaqad Forti San Salvatur u qal li kieku l-Gvern baqa' għaddej minn fuq in-nies u rabis il-flus li seta' jiġġenera minn tali żoni ikun qed iwettaq l-akbar żball minflok jagħti spazju ta' rikreazzjoni lil Maltin u Lawċin li jsarraf aktar fit-tul. Hawn nagħmel referenza wkoll għall kumpless sportiv li ġie inawgurat ftit tal-jiem fil-Marsa. Nemmen fl-attività sportiva bħala mod kif tifforma soċjetà b'saħħitha, b'valuri b'saħħithom l-integrità, u hemm tara fit-tnejn, ġifieri il-faċilità tal-Marsa għandek il-parti professjonali, ġifieri għal min qed iħares lejn l-isports bħala professjoni u fuq livell professjonali. Imma mbagħad min jara l-isport bħala mod kif isaħħaħ il-saħħa tiegħu bħala stil ta' ħajja wkoll aħna qed naħsbu f'kulħadd. Dwar ir-riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Dr. Abela ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbar il-master plan tiegħu li bħal proġetti oħra se jara konsultazzjoni pubblika li tisma' lil kulħadd. Abela tkellem ukoll dwar il-ġid li beda jitqassam mill-ewwel ta' Jannar tal-2026 permezz tal-budget fosthom l-akbar tax cut fl-istorja. Wasalna li inti ma tħallas income tax fuq 60,000 euro liħ fis-sena għal 25 sena sħaħ, kwarta seklu. Jannar ta' din is-sena. Ftit tal-jemilu, l-ewwel inti t-tax cut issa dik se tkun qiegħda tidħol fis-sħiħ tagħha fuq medda ta' 3 snin. Però minn dan il-Jannar l-ewwel 3,200 euro fix-xahar ta' dħul ta' koppja b'żewġ titfal tax free.